Il-ħaddiema Barranin m'għandhomx jiċċaħdu mid-drittijiet bażiċi tagħhom, iddikjara dan il-Gen Workers Union, preferenza speċjali għall-kontroversja tal-aħħar jiem fejn sar magħruf li madwar 5,000 ħaddiem Tork mistennija f'pajjiżna 50 ġimgħat biex jaħdmu fuq proġetti ta' kostruzzjoni iżda se jispiċċaw jgħixu f'containers waqt li jaqilgħu il-paga minima. Net News ilu jiem li pubblika din l-aħbar iżda kien biss ftit ilu li uffiċjali tal-awtorità għamlu spezzjoni fil-post. F'istqarija l-Gen Workers Union iddikjarat li kull ħaddim f'Malta għandu jibbenefikka mid-drittijiet kollha li jgawdu l-kumplement tal-ħaddiema, irrispettivament jekk mhix mill-Unjoni Ewropea jew minn pajjiżi terzi. Il-Gen Workers Union sostniet li l-ħaddiem għandu jkun ittrattat ta' bniedem sħiħ u ma jkollux id-dinjità tiegħu imkasbra, qalet ukoll li hija qatt m'għamlet distinzjoni bejn ħaddiem u ieħor. Dikjarazzjoni li tasal ukoll wara li f'dawn l-aħħar ġranet, il-Prim Ministru ddikjara li mingħajr il-Barranin ma nkunux nistgħu inħallsu il-pensjonijiet. Allura nerġgħu mmorru lura mela kaċċir kulħadd il barra, mela nċeknu l-ekonomija, mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet. Mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena. Iżda dan l-argument ma jirreġix ma fih l-ebda loġika kif spjegat il-UHM Voice of the Workers fist-qarija maħruġa minna fej qalet il-pajjiż mhux qed jippjana u jħares il-qudiem sabiex il-pensjonijiet ikunu mibnija fuq pedamenti sodi. Nara wisq fil-qasir u jiena għalija il-pensjoni għandha tinstab is-soluzzjoni tagħha fil-lokalità tagħna. Ħafna qed jistaqsu jekk dawn l-eluf ta' Barranin li qed jgħixu f'Malta hux qed iħallsu l-bolla. Wieħed ma jistax jeskludi li l-numru minnhom qed jaħdmu bil-moħbi u la jħallsu bolla u lanqas income tax. Il-UHM Voice of the Workers it-tajtil waħda mill-miżuri li l-gvern għandu jieħu sabiex nibdew nibnu betamenti sodi milli għandna llum hija li l-flus li nġabru mill-bolla imurru kollha f'font apposta u separat. Preferenza għal dan, l-MDA fist qarija referit ukoll għal dawk li sejħed kundizzjonijiet inaċċettabbli li jgħadu vantaġġ lill-kuntratturi Barranin. L-MDA qed isiġu wkoll li kuntratturi Torok iħallsu t-taxxa kif jagħmlu fuq kollox il-kumpaniji kollha tal-kostruzzjoni f'pajjiżna.